Fl-ewwel 3 xhur tas-sena l-Gvern irdoppja n-nefqa fuq proġetti kapitali meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra. Dan joħroġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika illi turi li bejn Jannar u Marzu li għadda il-Gvern nefaq 106 miljun euro fi proġetti infrastrutturali, żieda ta' kważi 59 miljun euro. Id-dħul tal-Gvern fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena żdied bi ftit inqas minn 100 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. In-nefqa tal-Gvern żdiedet ukoll f'numru ta' oqsma oħra fosthom fil-pensjonijiet, estensjoni ta' trasport b'xejn għall-iskejjel, trattament tal-kanċer, xiri ta' materjal mediku għall-isptarijiet, xogħlijiet ta' tisbieħ, childcare b'xejn, benefiċċji soċjali, immaniġġjar tal-iskart, skejjel tal-Knisja u fl-installazzjoni ta' dwal aktar effiċjenti fit-toroq madwar pajjiżna. Din in-nefqa waslet sabiex il-Gvern ħareġ 130 miljun aktar milli daħħal s'issa. Fl-istess perjodu s-sena l-oħra din iċ-ċifra kienet bin-nofs tal-li qiegħda bħalissa, madankollu ġiet irkuprata tul ix-xhur l-oħra tas-sena kif pajjiżna għalaq b'surplus ta' 250 miljun euro. Differenza ta' nofs biljun euro minn kif għalaq is-sena l-aħħar Gvern Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.